Għal sen oħra nata bidu għal fiera iChoose nażel il-karriera tiegħi indirizzata għal dawk l-istudenti li jkunu temmew l-edukazzjoni obbligatorja tagħhom u jkunu qed jaraw x'karriera se jaqbdu. Din il-fiera tissir propju wara li ħarġu riżultati tal-eżamijiet tas-sek fl-aħħar ġimgħat sabiex toffri l-aħjar opportunità ta' gwida għall-istudenti. L-avveniment li qed jittella f'lokanda ewlenija fil-Furjana qiegħed jilqa' fih istituzzjonijiet u entitajiet edukattivi postsekondari taħt saqaf wieħed sabiex l-istudenti jfittxu parir bl-aħjar kumdita. Qegħdin isiru wkoll numru ta' preżentazzjonijiet minn professjonist mis-settur privat u dak pubbliku li jaħdmu f'setturi varji biex jassistu wkoll il-ġenituri fil-gwida li jagħtu lil uliedhom. Dorian Gravina li għal uffiċjal edukattiv f'dan il-Ministeru responsabbli mill-Edukazzjoni spjegat l-importanza li l-istudent jagħmel l-għażla tiegħu meta jkun marraf fuq kull triq li għandu qudiemu. Għaliex xi kultant student anki l-ġenituri tagħhom ukoll jistgħu jitgerfxu ftit f'dan din it-triq fejn wieħed jew waħda se tagħżel il-karriera tagħha. Għaldaqstant meta student javviċina xi ħadd professjonali li jista' jgħinu jagħmel għażla aħjar, iktar għażla informata. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima esprima s-sodisfazzjon tiegħu hekk kif innota l-konkorrenza tal-istudenti u l-familjari għal din il-fiera u spjegaw ukoll li qed jingħata servizz minn għalliema tal-guidance apparti minn professjonisti fuq isma differenti. Għandek anka l-għalliema tal-guidance li għalliema qegħdin hawnhekk sabiex jagħtu pariri sirja kemm l-istudenti u anke l-familjari tagħhom għal dik li hija għażla importanti, għażla li ħatkun qed tgħin biex wieħed jieħu l-karriera li jħoss li hija idonja għalih. Brabta ma' dan l-istudenti u l-familjari huma mħeġġa ċessaw aktar informazzjoni fuq is-sit exploreproject.eu hemmhekk wieħed jista' jikseb aktar informazzjoni dwar korsijiet differenti u filmati onsra dwar setturi differenti biex iservu ta' gwida.